Il-Membru Parlamentari Ewropew Marlene Mizzi wissiet li hemm bżonn li tittieħed azzjoni immedjata fir-rigward tal-virus irridi tal-Ebola. Hija sostniet li m'hemmx bżonn li dan il-virus jolqot l-Ewropa biex jittieħdu l-passi meħtieġa. L-MP Maltija qalet dan meta kienet qed tindirizza sessjoni plenarja fi Strasburgu waqt dibattitu intensiv dwar ir-reazzjoni tal-Unjoni Ewropea fuq il-kwistjoni tat-tixrid tal-Ebola. Mizzi li ffirmat ir-riżoluzzjoni tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi li mistennija tkun ippreżentata fuq il-mejda l-vot fil-plenarja, talbet lill-Kummissjoni Ewropea u lill-Presidenza Taljana biex jagħtu l-importanza mistħoqqa lil din is-sitwazzjoni allarmanti. Dan filwaqt li appellat sabiex tiġi organizzata laqgħa ministerjali biex l-Istati membri jilqgħu għal din l-epidemija. Mizzi temmet tgħid li l-Ewropa għandha dmir li tieħu passi immedjati b'rispett lejn il-vittmi, il-familji tagħhom u l-ħaddiema kollha fid-dipartimenti tas-saħħa.